L-erba l-Parlament approva emendi fil-liġi elettorali li f'ċirkostanzi ta' elezzjoni ġenerali fi żmien ta' pandemija se tkun qed tħalli persuni li jkunu fi kwarantina jivvutaw permezz ta' sistema drive-thru. Dwar dawn l-emendi fil-liġi u li sabu l-approvazzjoni ta' żewġ partiti, One News tħareġ dar mal-kap tal-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista Louis Gatt hekk kif semma l-punti tekniċi ta' dawn l-emendi. Tibdil ieħor huwa jinvolvi dawk il-persuni qegħdin fil-kwarantina u dawk il-persuni li ħajkunu pożittivi sabiex nifaċilitaw il-votazzjoni tagħhom. Ħajkun hemm polling stations apposta li jkunu speċi ta' drive-thru fej persuna tmur bid-dokument tal-vot hemmhekk bil-permess tal-karozza u tkun tista' tivvota. Gatt spjega wkoll li b'tibdil fil-liġi ieħor se jkun jippermetti lil pulizija jivvotaw kmieni biex dakinhar tal-elezzjoni jkun assigurat numru biżżejjed uffiċjali biex tinżamm l-ordni fil-pajjiż. L-ewwel bidla li kien hemm hija li l-forzi tal-ordni dawk tal-pulizija se jkunu qegħdin jivvutaw it-tlieta ta' qabel l-elezzjoni sabiex ovvjament ikunu okkupati to the full fil-ġurnata tal-elezzjoni għal daqstant għal korp innifsu tkun qed tiffaċilita. Din il-liġi tinkludi wkoll direzzjonijiet oħrajn bħal dik li l-arja kondizjonata tkun mixewla fiċ-ċentri tal-votazzjoni u l-aġenti tal-partiti politiċi jkunu mlaqmin bil-vaċċin tal-COVID-19. Intant One News tkellem ukoll mal-Ministru li ressaq din il-liġi li għaddiet mill-Parlament f'seduta waħda. Il-Ministru Michael Falzon tenna l-prinċipju tal-Partit Laburista li jissalvagwardja dritt tal-vot f'kull ċirkostanza bħalma għamel anke fil-passat. Hawnhekk qed nagħmlu prinċipju li dejjem minna fih bħala partit. Illi nwessaw kemm jista' jkun u nassiguraw li kulħadd ikollu dritt jivvota. Għamlija fil-passat tajna vot lin-nisa, votanti ta' 18, votanti ta' 16 u hawnhekk ċirkostanzi tal-pandemija l-ordu naraw kif ħan niffaċilitaw kemm jista' jkun il-votazzjoni. Il-vot huwa dritt huwa dmir ta' kulħadd u ovvjament aħna qegħdin hemm biex naħarsuh.